Laqda Studenteska Pals laqet l-appell tal-Fondazzjoni Marigold biex tinħoloq iktar kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider u fil-Junior College nediet kampanja tarfien. L-istudent Jaden Dimek spjega kif Pals żammew it-tema Face Your Fear u permezz ta' kampanja tarfien online se jkabru l-kuxjenza dwar din ir-realtà biex f'din il-missjoni jkunu protagonisti. Fl-istess waqt se jqasmu żigarelli roża ta' Pink October dan ma' għotja ta' donazzjoni li tmur għal Pink October Malta. Bħala għaqda li dejjem ikunu hemm għal kull student u għan-nies in ġenerali, ħassejna l-bżonn li naqdu mal-Marigold Foundation u nagħtu d-donazzjoni flimkien mal-istudenti kollha tal-Junior College biex inkabru l-awareness u ngħinu l-minu fil-bżonn. Min-naħa tagħha Sinjura Michelle Muscat raddet ħar lill-istudenti u tennit l-appell tagħha biex niċċekkjaw lil nfusna u nitkellmu f'każ li ninnutaw xi ħaġa li ma tkunx f'posta. Xi ħaġa li tapplika fil-parti l-kbira li tfajliet u n-nisa imma anke lill-irġiel. Fl-istess okkażjoni s-Sinjura Muscat awgurat lill-istudenti li sbaħ xewqat tal-futur tagħhom u permezz tal-programm fl-iskejjel offrit donazzjoni ta' vouchers għal kotba lil din l-iskola biex l-istudenti jkomplu jikbru anke fil-qari.